Messaġġ li ġie żvelat mit-Times of Malta juri kif Ghirxi xtaqet tagħmel risk assessment iżda professjonisti kkonvinċewha li m'hemmx bżonn għaliex hi kienet irċiviet biss insulti u mhux theddid tal-ħajja. Matul konferenza tal-aħbarijiet f'Londra ta' wara traċedja, il-Kummissarju tal-Pulizija Angela Gaffa kien qal li Ghirxi ma għaddiċ għar-risk assessment report mal-Pulizija għaliex hi ma xtaqitx li tagħmlu u bekk il-każ tqies bħala wieħed ta' low risk. Iżda, voice message li Ghirxi bagħtet il-ħabib ta' jgħid li jixtaq tagħmel risk assessment iżda l-professjonisti ikkonvinċewha li ma kienx hemm lokali. Il-messaġġ jgħid ukoll li jista' terġa' tikkuntattjahom f'każ li tiġi fastidjata u f'dan il-każ isir ir-risk assessment. Ghirxi kienet ikkuntattjat lill-Pulizija li Johnston jinsab Malta. Iżda l-ebda azzjoni ma tieħdet. Jiem wara Ghirxi nstabet mejta fl-appartament tagħha stess bl-allegata kressurija qatt wara l-omiċidju mill-Pulizija. Angela Gaffa kien qal li Ghirxi kienet irrifjutant li tagħmel risk assessment għaliex ma ħassitix iktar friskju. Meta wieħed jagħmel rapport lill-Pulizija, jekk l-uffiċjali ħoss li wieħed huwa f'riskju jisaqsi lill-vittma jekk tixtieqx li jsir risk assessment. B'Ghirxi f'dan il-każ qablet li jsir. Iżda meta sejjaħ professjonist minn appoġġ kif inhi l-proċedura, Ghirxi allegant li kkonvinċewha li m'hemmx għalfejn isir risk assessment. Il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali qed tiġħad dan kollu. Ta' min wieħed ifakkar li taħt it-tmexxija ta' Angela Gaffa rajna 6 vittmi b'Martu Silvana li hija responsabbli għas-servizzi tal-Victim Support Unit. S'issa la dawn il-persuni u sinqas il-Ministru responsabbli Byron Camilleri għadhom ma refgħu ir-responsabbiltà għal dan il-każ.